Preview. Preview. Nisalmilkom u merħba għad 79 program mis-sensiela Migżon Torino xejn Inter wieħed. Loba fejn prattikament talaqna l-kampjonat brebħa, gowl ta' Marcelo Brozovic gowl mill-isbaħ fit-tmiem l-ewwel taqsima, loba li tista' tgħid l-Internaxxilna nilabu tajjeb, ukoll serviet biex iżżommna anke l-match practice għal players li ukoll ħafna minn dawk li rajna ser jilabu żgur il-logħba li jmiss, kienet logħba wkoll fejn rajna it-tmiem tal-karriera għall-inqas fejn tidħol Inter ta' Samir Handanovic illi ukoll skurja anzi lab l-aħħar logħba tiegħu bil-kuluri iswed u blu wara 11-il sena ta' servizz għalaq b'sejf tajjeb ukoll grazzi Samir logħba illi wkoll kellu logħba tajba fejn ġob anki sejf grazzi tas-servizz Samir u wkoll nawgurawlek għall-futur. Logħba finali għal Roberto Gagliardini ma f'dak il-każ lil dak ngħidulu biss good riddance. U wkoll rajna qabel il-logħba il-Nicolo Barella jiġi premjat bħala l-MVP l-aqwa midfielder tas-serje għal dan l-istaġun unur mistħoq għal Spidi Pizza illi wkoll nafu kemm huwa plejer ta' rendiment għoli. U wara illi rajna din il-logħba issa tinqos biss logħba waħda. Il-finali kontra Manchester City tal-UEFA Champions League diġà tafu kif naħsibha fuq din il-logħba il-mentalità hija li l-importanti ma jumiljawnix. Jiena l-appell li nagħmel lill-partneri kollha tal-Inter sew li se jkunu f'Istanbul, sew li se jkunu f'Milan, sew li ħajbqgħu Malta huwa nibqa' wara t-tim sal-aħħar nafu x'għandna qudiemna imma l-appoġġ lejn il-plejers tagħna irid jibqa' hemm sal-aħħar. Il-min jew se jkun f'Istanbul jew Milan, il-parenti huwa nieħdu esperjenza minn dina l-avventura illi ser ikollna. Mill-bqija bħala vot il-kampjonat, ifhem, spiċċajna mal-ewwel erba' fid-dawl taċ-ċirkostanzi naħseb li 6.5 nagħtuha għalkemm kien hemm wisq telfiet li nispera li Simone Inzaghi jitgħallem mill-iżbalja l-istaġun li ġej. Issa kull ma jonqos il-logħba l-kbira tal-ġimgħa d-dieħla illi ħankun diġà ċar minn issa il-kummenti ta' Manchester City Inter ser joħorġu biss it-tnejn filgħaxija fi Q&A session illi ħanagħmel apposta live voldiri wara Manchester City Inter kummenti mhux se jkun hemm kollox għat-tnejn fejn imbagħad hemm intellaw Q&A session fejn kun nistgħu wkoll ngħidilkom tiegħi fuq l-istaġun tal-Inter ukoll fuq din il-logħba. Jiena m'għandix xejn inżid għalissa kollox f'idej Ġud għall aġġornamenti u reazzjoni tiegħu għall-logħba Manchester United Manchester City tal-FA Cup qabel ma jitkellem Ġud però waqfa qasira ta' riklami u mbagħad ukoll nisimgħu x'għandu jgħidilna il-YouTuber tagħna ta' Manchester United. Saħħit ħbieb u sempre Forza Inter.
Għall-pjazza, il-ħanut il-ġdid fil-pjazza ta' Bir Żebbuġa fejn għandu tista' ssib ikel tajjeb bi prezzijiet raġonevoli. Inservu diversi tipi ta' pizza, burgers, insalata, ħut u għaġin, fil-waqt li għandna wkoll menu speċjali għat-tfal. Naċċettaw ukoll bookings għal birthdays u it-tliet mal-ħbieb. Għal iżjed informazzjoni, żuru l-paġni tagħna fuq il-medja soċjali. Mill-bqija, narawkom għall-pjazza. Insellmilkom ħbib tiegħi, jgħat nagħti reazzjoni tiegħi wara r-riżultat sfortunatament disappuntanti illi kellna Manchester United kontra Manchester City, partita li kif tafu tlifnija l-iskor ta' 2-1 u tweġġa' hija telfa li tweġġa' għaliex ovvjament kellna ċ-ċans li nieħdu it-tieni trofew din is-sena u fl-istess ħin tagħti ċans ukoll lill-Manchester City illi jkomplu issa qegħdin bażikament l-aħħar pass sabiex jirreplikaw it-treble illi il-Manchester United konna għamilna fin-1999. Kull ma ħanajt bħala kumment huwa proċess lill-Manchester City, jiġifieri daw 90 minuta kienu l-aqwa tim mingħajr ebda dubju, ma kienx ħaqna aħjar fil-partita kemm kien hemm mumenti li forsi bqajna nittamaw sal-aħħar u l-bqajt li bqajna nittamaw sal-aħħar turi wkoll progress min-naħa tal-United. Jiġifieri let's face it, jiġifieri bħala partita is-City kienu ħafna aħjar, jiġifieri meta ngħid kontroll tal-logħba, jiġifieri naħseb bħala Blalen ma konna qatt qegħdin nikkompetu magħhom bil-kemm tiftakar tgħoddhom fuq sabajk id-Blalen li jerbaħna kemm fl-ewwel taqsima kif ukoll fit-tieni taqsima. U l-unika mod li konna ħanġibu d-dro jew xi set piece jew forsi xi penalty kif ġejna kif ġibna d-dro fl-ewwel taqsima jew inkella xi biċċa individwaliżmu, però all in all naħseb li l-United taw l-aħjar li setgħu fil-ground meta tqis li konna qegħdin nilagħbu kontra tim li huwa ħafna aħjar, u huwa ħafna aħjar mhux mill-United biss, huwa ħafna aħjar bħalissa minn kulħadd. Qegħdin jiġifieri daw f'livell il-Manchester City li ħadd mu qiegħed f'dat tip ta' livelli fl-Ewropa u naħseb ma naraw tim dan il-livell konsistenti sena wara sena għalkemm fl-Ewropa għadhom ma rebħux Champions League però kienu viċin u dawn nafuh ħafna drabi u jidher li dis-sena wasal il-mument illi is-City se jkunu wkoll se jsiru champions ukoll fl-Ewropa. Naħseb illi in ġenerali dis-sena bħala staġun nistgħu ngħidulu staġun pożittiv, però mhux ovvjament sodisfaċenti, mhux aktar milli mhux forsi mhux sodisfaċenti, forsi iktar ma kienx staġun ta' suċċess għax inti biex tajt staġun kien suċċess trid terbaħ l-onuri. U dis-sena kull marbaħna kienet il-Carabao Cup, però kif nafu klabb bħal United għandu jaspira illi jerbaħ onuri iktar u jkompeti għal onuri ħafna ikbar fosthom il-Premier League, fosthom ukoll il-Champions League. U għandna nħarsu naħseb lejn il-Manchester City tweġġa' ħafna forsi, imma għandna nħarsu lejn Manchester City bħalissa bħala modell, jiġifieri kif imexxi minn
il-coach bravu Guardiola illi daw bażikament tara l-lob tagħhom huwa xi ħaġa li ħalluk bla kliem, il-mod kif iżommu l-ballu, il-clinical edge li għandhom, kemm għandhom players bħal Gundogan li dan il-player qatt ma jqaf jissorprendini li huma tim li ma tibassibx players ħżiena daw bażikament fit-timijiet tagħhom u dejjem jibqgħu jimprovjaw dik hi s-suċċess tal-Manchester City li sena wara sena jibqgħu jimprovjaw, isaħħu l-iskwadra fejn għandhom bżonn u jibqgħu jimprovjaw u tagħmilha diffiċli ħafna anke jekk tagħmel l-effort kollu tiegħek kif għamlu l-United, kif għamlu timijiet oħrajn xi snin ta' qabel fosthom Liverpool, kif għamlu dis-sena l-Arsenal. Xorta waħda ma ħafna timijiet ma jirnexxilhomx ilaħqu mal-qawwa ta' Manchester City. Infatti illum ukoll ngħid illum għalija għax intom qed tarawh il-ħaddan il-video ngħid illi anke għalgu ġie kif ġie tal-United ġifieri kważi l-logħba kienet forsi tkun magħluqa qabel ukoll għaliex kif bdiet il-logħba ġara l-imprevedibbli li bdejt l-agħar ħaġa ma qabel bdiet il-logħba kont qed ngħid tamahom l-ewwel kwarta nofs jiem nkunux qlajna l-gow u nkunu għadna fiha l-partita għaliex iktar ma jgħaddi żmien ħin iktar jibda jkollok kuraġġ, però ħarġet bażikament 15-il sekonda mal-ewwel gow minn taħt. M'iniex se noqgħod inwaħħal żejjed fuq individwi partikolari, ma naħsibx li kienet logħba li tellifilna xi individwu partikolari tlifniha bħala tim ġenerali u tlifniha għax labna kontra tim li huwa aħjar minna. Kien hemm mumenti forsi ħemm fl-aħħar kif diġà forsi qatt li kellna forsi konna ħaneħtlu fil-logħba, però dan ma seħħx u forsi ngħid li minn din l-esperjenza nistgħu nitgħallmu ħafna bħala klabb. Ġifieri naħseb din is-sena kif konna niġġudikaw u niżnu kollox naħseb l-istaġun kif diġà qed huwa pożittiv u hemm fuq xi tibni. Ġifieri li ma naħseb il-United kellna xi ħaġa sekk pożittiva li għandna xi ħaġa fuq xiex nibnu, però issa se jiġri fis-sajf li ġej ħajkun kruċjali. Jista' jkun jew jibda l-istaġun li ġej u nerġgħu mmorru 3 passi lura għaliex it-timijiet ikunu komplew jissaħħu se jkomplu jissaħħu il-Liverpool, l-Arsenal, il-Manchester City u jekk ma nagħmlux l-investimenti li hemm bżonn jekk ma jkollniex owners ġodda jew bi pjan sura ta' nies jiena nittama li jkollna owners ġodda, però at this stage ħadd għadu ma jaf se jiġri, jiena naħseb li issa l-għad spiċċa l-istaġun mod uffiċjali issa naħseb li nisimgħu x'se jkun qiegħed jiġri dalwaqt u naħseb li se tkun kruċjali. Ma nistgħux naffordjaw narġgħu nagħmlu xi sajf sħiħ għaddejjin fuq targets li huma unrealistiċi mbagħad nagħmlu xi panic buys fl-aħħar minuti. Dis-sena kien hemm il-buys li għamilna saħħulna l-iskwadra u importanti li narġgħu nagħmlu passi ieħor issa milli nittargetjaw dawk is-signings li għandna bżonn nagħmlu biex inkunu iva nistgħu nikkompetu għaliex le ma' Manchester City fajna l-oħra is-sena d-dieħla u nkunu nistgħu nagħtuhom logħba ħafna aħjar milli tajnihom din is-sena kemm ukoll fit-tiġrija l-kampjonat. Dan jista' jsih biss billi l-plejers li għandna bħalissa jkomplu jitjiebu, ġifieri jarġgħu jitilgħu f'livell ieħor, ġifieri l-istandards tal-United iridu jibqgħu tilajn. U l-plejers allura jridu jimprovjaw kull min ġej minn barra ukoll irid jidħol u jimprovja lit-tim, mhux ġast bħala squad depth imma nemmen li għandna bżonn players li se jimprovjaw lit-tim. Mhux ġast jieħdu ħafna snin sakemm jissettiljaw għalkemm wieħed tkun realistiku ma jippretendix li players se jiġu mal-ewwel u jissettilja mill-ewwel, però għandna bżonn players, għandna bżonn striker, kulħadd jaf li għandna bżonn striker li dis-sena waħda mill-problemi kienet kbira b'dipendenza fuq Rashford u striker min jitfa' l-ballun fix-xibka ma kenniex. Għandna bżonn ukoll
players illi jagħtu wkoll anke why not, ġifieri squad depth hija importanti, ovvjament wieħed irid jara wkoll min se jitlaq mit-tim, ġifieri wieħed irid jagħmel analiżi fuqha wkoll dik is-sitwazzjoni, però ovvjament hemm bżonn players fil-midfield ukoll nemmen għandna bżonn player ieħor, jissemgħu players bħal Declan Rice, bħal ukoll Mason Mount, ġifieri wieħed jista' jara eżempju ħajkun qed nieħdu l-Mason Mount u mbagħad probabbli tistenna li players bħal McTominay jitilqu mill-klabb, però once again yes, mingħajr dawn l-investimenti se tkun ħafna diffiċli għal United, jiena hekk nemmen. Rigward Erik ten Hag, naħseb dis-sena l-ewwel sena tiegħu kien naħseb għadda tajjeb ħafna, naħseb on the whole tagħna staġun illi fil-bidu forsi naħseb he has exceeded expectations, ġifieri probabbli konna ntamaw li nirġu mal-ewwel erba' ġejna t-tielet post, rbaħna trofew konna wkoll fil-finali tal-FA Cup ukoll ma tistax wieħed jgħid li kien tortax il-players għaliex tajna wkoll prestazzjoni tajba wkoll. Ovvjament jekk ovvjament ħanqogħdu nifirħu bil-prestazzjoni biss, allura ħanaqgħu fil-medjokrità. Jiena għalija ovvjament diżappuntat ħafna bħala partitarju li niftakar il-United hemm konna nkunu favoriti dawn it-tip ta' logħbiet illum il-ġurnata ġejna kważi t-terd il-fort laqqas qis ma tafx il-United eżatt f'liema kategorija titfaħħom bħala kwalità meta tidħol tiġi għall Premier League u ovvjament nixtieq bħala partitarju li din tinbidel kemm jista' jkun malajr, però m'hemmx wieħed jitgerger dis-sena għamilna pass il quddiem. Ovvjament issa naraw se jkun qiegħed jiġri fis-sajf li ġej. Jiena nittama li nkunu looking forward bl-attivitajiet li nagħmlu u nħarsu l quddiem minn hemmhekk. Ma nixtieqx inkompli nitkellem iktar fuqha m'hemmx iktar xi tajt, ġifieri l-analiżi tal-istaġun ukoll għamiltu fil-video kont ta' qabel ukoll fejn għadt it-tajjeb u l-ħażin ta' kull staġun, ġifieri tal-istaġun li għadna, ġifieri mhux ħanerġa' noqgħod nirrepeti. Kull ma ngħid huwa nirringrazzja kull min segwina, mhux dan il-video biss, imma wkoll matul l-istaġun sħiħ, ġifieri mingħajr is-sapport tagħkom aħna ma nkunux nistgħu ntellaw dat-tip ta' programmi u nirringrazzjakom dejjem talli dejjem segwejtuna. Nirringrazzja wkoll l-sponsors ta' dan il-programm li huma The Barber Room, Għall-Pjazza u Your Beauty Essence. Ma naqtawx qalbna Red, ġifieri għandna xi nħarsu l-qudiem, però importanti illi niqpaw pożittivi, però pożittivi rridu nkunu wkoll bħala supporters li aħna li sometimes we have to force a bit change. Ġifieri ma nistgħux nimmaġina niqpaw bl-istess owners, bl-istess strateġija li ġiet użata tal-aħħar snin għalġin kellha se niqpaw f'dawn is-sitwazzjonijiet. Nittargettjaw niġu mal-ewwel erba', però ma naslux iktar il-qudiem. Anyways, glory Manchester United.